Infakru llum lil San Albertu l-Kbir, isqof u tuttur tal-Knisja. Iben nobli tal-Bavarja fil-Ġermanja. Albertu kien destinat mill-ġenituri tiegħu għal karriera militari. Imma billi x-xeħta li wera kienet tat-talim, intbagħat jistudja fl-Università ta' Pavia, l-Italja, fejn tħajjar mill-ordni tal-predikaturi u daħal magħhom. Patri Albertu malajr għamel isem kbir fid-dinja tax-xjenza. Kienu li ġabbar għall-ewwel darba ix-xjenzi umani f'enċiklopedija universali. Kienu li ta' bidu għat-teoloġija skolastika li għadha sal-lum is-sinsla tat-teoloġija Kattolika. Kienu li qabbat lill-aqwa studenti li kellu, Tommaso d'Aquino, fit-triq tal-istudju u t-tagħlim. Maħtur isqof ta' Ratisbona, Albertu sara d-djoċesi tiegħu sinjal ta' qawmien ġdid li xteret mal-Ġermanja kollha. Fix-xuħitu reġa' lura għal ħajja tal-istudju. Miet fil-belt ta' Koln. Mur inti stess Sant'Alla għax dan ikun jiswielek aktar milli jekk tibgħat f'ismek il-qaddisin kollha li hemm fis-sema. Ta' bilħaq li f'nofs il-Knisja fetaħlu fommu u mlih il-mulej bl-ispirtu tal-erf u d-den libsu libsa ta' ġieħ.